Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missil li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, għaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis. Int waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier. Nitolbu. U Alla int illum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħinina tiegħek għatina li aħna li ġiġa għarafnik bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ħajjiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara id-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnusa jimxu fid-dawl tiegħek u slatin fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara il-koll miġbura ġejjin għandek u liedek ġejjin mill-bot u bniedek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmlat jattuk l-iġmla żgħar ta' Midjan u Weqfa. Il-koll minn seba' jiġu mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej, rodu ħar lill-Alla. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej, ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. O Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bien is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek, ngħidu flimkien, ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Is-salta minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art, ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, islaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu, iqumuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu, ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Għaxu jeħles l-fqir li se jaħlu u l-imsejken li mandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajrin, il-ħajja tal-fqajrin isalva, ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesi. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie irrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Nqumu għall-Evanġelju.
Rajna il-kegba tiegħu tiela mill-vant u ġejna inqimu il-mulej. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi magi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled is-Sultan tal-Lud. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlem art ta' Ġuda le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda. Għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil magi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara l-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba mtlew b'fer kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw it-tifel ma' ommu Marja nxteħtu fl-art iqmuh. Fetħu t-teżori tagħhom u frewlu r-rigali, deb, inċens u mirra. Mbagħad billi kienu missijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi telqu lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Kristu it-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bitna. Waħda mill-aktar ħaġa faċli li jiġrilna meta naqraw il-Vanġelu, speċjalment il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu nimmaġinaw xi storja. Isa hekk xi storja tfal, hekk immaġinaw dawn it-tliet slati maġi li jitilqu mill-bogħod biex jiltaqgħu ma' Ġesu u nieqfu hemm. Naqraw sena wara sena u l-Vanġelu jsir qisu ħrafa li nieħdu pjaċir nisemgħuha kull sena. Però l-Vanġelu huwa profond aktar minn hekk. U l-każ wieħed mill-każijiet huwa l-Vanġelu tal-lum milli jinstema' qisu xi ħaġa twieled tifel u ġew il-magi mill-bogħod jarawh. Il-magi kienu nies ta' umanità kbira. U nispjega x'inhi din l-umanità. Aħna lkoll bnedmin, kollha kemm aħna bħal dawn il-magi li kienu xjenzjati. Dawn ma kinux jemmnu, ma kellhomx il-fidi, imma telqu mill-umanità biex jaslu għal-fidi. Sa kultant aħna ninsew l-umanità tagħna u norbtu kollox fuq il-fidi, però jekk ma jkollniex umanità mhux ħanaslu għal-fidi. Dawn kienu qed ifittxu il-verità. Dawn kienu xjenzjati, raw din il-kewba, ikkonkludew li din tfisser xi ħaġa u l-kurżità u għax ridu jfittxu l-verità ridu jkunu jafu xi tfisser telqu fuq vjaġġ li mhux vjaġġ minn hawn sax-xatta u ma kellhomx GPS. Kellhom kewba tmexxihom. Telqu għal vjaġġ riskjuż, vjaġġ diffiċli, ma jafux fejn ħajħodhom imma telqu.
Issa kultant jien dan il-vjaġġ ta' dawn il-maġi qablu mal-ħajja tagħna. Aħna nibdew il-vjaġġ għax aħna fil-ħajja tagħna kollu kemm aħna nfittxu l-verità, kollu kemm aħna. U tinsewx x'in il-verità, l-verità hija waħda. Jienu l-verità jgħidilna Ġesu. M'hemmx verità oħra. U kull wieħed waħda minna fil-ħajja tagħna nfittxu l-verità anke jekk ma nafux. Għax kulħadd qed jipprova jkun aħjar. Kulħadd qed jipprova jkun perfett u l-perfezzjoni hija l-verità. Il-perfezzjoni hija Alla. Dawn telqu, ifittxu. L-iktar ħaġa li tinkwetani jiena fil-ħajja tal-bniedem meta l-bniedem jieqaf ifittex. Nagħmlu l-magħmudija, jibgħatuna d-dutrina, nagħmlu l-griżma u nieqfu. Daqshekk biżżejjed fuq Alla. Meta l-bniedem jieqaf ifittex fil-ħajja tiegħu jistalla. Saċerdoti jew żwieġ ftakru kemm preparazzjonijiet sakemm niżżewġu u ġieri niżżewġu u nieqfu, ma nkomplux nikkuraw nieħdu ħsieb il-vokazzjoni tagħna. Neqgħu f'dik li jgħidula u iwa għaddejjin l-ar ħaġa li bniedem jista' jagħmel. Din nagħmluha anke fil-ħajja materjali u nagħmluha wkoll fil-ħajja spiritwali. Biżżejjed tallimna fuq Alla mbagħad nersqu għaż-żwieġ nippreparaw għamilna żwieġ u nieqfu. U ma nibqgħux nikkuraw iż-żwieġ. Nieqfu. Għax m'hemmx dak l-istimolu bħalma kellhom dawn il-maġi li jitilqu fuq dal-vjaġġ. Il-vjaġġ li nsibu lil Alla huwa kontinwu. Alla ħares jiena bħala saċerdot jew tabib li ma jibqax jistudja għax jieqaf. L-istess fil-familji tagħna, l-istess fiż-żwieġ tagħna. X'inhu żwieġ jekk ma nikkurawhx, jekk ma nieħdux sibu? Jekk jien ma nibqax nuri lil marti li nħobba, jekk marti ma tibqax turini li tħobbni. Jekk u iwa wasalna, waqafna hemm anke fix-xogħol tagħna. Il-ħaqt ix-xogħol, issa nagħmel il-minimu dak. L-ar ħaġa, il-bniedem imut. Dawn il-maġi ma għamlux hekk, dawn marru jfittxu. Issa fit-triq jiġru affarijiet li mhux dejjem ikunu tajbin. Dawn il-maġi telqu b'ċertezza kellhom il-kewba bħalma jien pereżempju meta sirt qassejs dik il-ħeġġa li ssir qassejs wasalt. F'xi mument tal-ħajja tiegħi din il-kewba tisparixxi bħalma sparixxiet lill-maġi. Tant sparixxiet u jiġri fi żwieġ tagħna dan ukoll qed napplikawh fil-ħajja tagħna. Illi kellhom isaqsu. Waqfu jisaqsu dawn. U ma setgħux isaqsu u jsibu personar minn Erodi. Dan jiġri wkoll fil-ħajja tagħna li kultant niltaqgħu mal-persuna żbaljata. Erodi kien bniedem li qatel il-uliedu qatel il-uliedu stess għax ħaseb li ħajħdulu t-tron. U l-Vanġelu llum jgħidilna is-Sultan Erodi sema bihom, sema bil-maġi u li kellu jitwilet tarbija. U tħawwatu u Ġerusalem kollu miegħu. U jien riflettejt ftit fuq din. Fil-qalb tagħna kulħadd hemm dak Erodi kulħadd għandu Erodi fil-qalb tiegħu. U lil Alla x'ġralu Erodi? Erodi tarbija fixlitu. Ħawditlu ħajtu. Li wasal biex joqtol it-trabi. Għax beża li Alla ħajidħol f'ħajtu. Għanna lil Alla kultant hekk nagħmlu gluta. Irrid nersaq lejk imma ħej tħarbat lix ħajti, taħx kien daħlek wis f'ħajti, ikolli nbiddel ħafna affarijiet f'ħajti. Erodi beża minn tarbija li kellha tkun sultan u ħarbtitlu ħajtu. Lilu u l-Ġerusalem kollu. Kultant aħna din nagħmluha wkoll. Il-Ġesu ngħidulu isma' ħej mill-bib tal-Knisja l-ġew mijek. Imma mbagħad tidħollix iż-żejjed, ma rridx tidħol iż-żejjed għax imbagħad ikolli
ngħix aħjar, ikolli nġib ruħi sewwa, fil-business ikolli noqgħod attent, fil-familja jkolli noqgħod attent, kif inġib rispett il-marti jkolli noqgħod attent kif tidħol iż-żejjed f'ħajti. U din tinkwetani lili. Anki jinta bħala saċerdot. Ngħidlu mulej iwa għaddes u nqara imma ħej mbagħad kumplament ma rridux li Kristu jidħol. Hekk aħna kultant għandna dan erodi f'kompetizzjoni fil-qalb tagħna. F'kompetizzjoni u kultant ma niftħux il-bib beraħ lil Ġesu. Ara kemm hawnx nitalmu ta' ġifieri fil-ħajja tagħna ġieli jkollna esperjenzi korroħ ta' tbatija, ta' mart, ta' ġlied, ta' forsi tbatija fiżika jew anke spiritwali, iweġġana xi ħadd. Dan mhux Alla ta' qed jinkina jew qed jikkastigana kif nimmaġinaw aħna. Alla qed jikkastigani għax jiena forsi mhux knisja biżżejjed. Fil-fatt għalhekk il-Vanġielu sabiħ ta' Erodi stess għallhom fejn hu Ġesu. Alla nqeda bil-ħażen biex iwassal lill-maġi f'postum. Għallhom morru u staqsa Erodi u x'insar fli Betlem għallhom bagħathom Betlem u qalilhom u bagħathom Betlem. Ġifieri l-affarijiet li jiġrulna ħżiena fil-ħajja tagħna jwasluna għand Alla. Jippermettihom Alla u jeqgħeda bihom biex aħna naslu għand Alla. Ara xi ħadd jaħseb li d-dnub tiegħu jew l-iżbalji tiegħu ma jistax Alla jbiddilhom f'ġita ruħek. Inqeda b'Erodi biex waslu għand Alla. U l-aħħar punt nieqafaw. Kienu nies pagani il-maġi, telqu fuq vjaġġ bid-diffikultajiet kollu tiegħu, bid-dlam tiegħu, tilfu l-kewba, saqsew, iltaqgħu mal-ar bniedem li setgħu jiltaqgħu miegħu biex waslu, imma waslu. U x'sabu? Sabu l-fidi. Dawn setgħu daħlu qalu tarbija ma' xejn speċjali, mara raġel kellhom tarbija u ftit maġi bħalhom miftuħ jarawh. Imma ħarsu bajnejn tal-fidi u f'Ġesu raw ir-re. Bħalma aħna ħarsu fuq l-artalli l-Ewkaristija, fl-Ewkaristija naraw il-Ġesu. U minn hemm twildet il-fidi tagħhom. Il-fidi hija vjaġġ, il-fidi hija don. Illi jridu nitolbuh il-Alla. Mhux xi ħaġa li nippretenduha, kultant aħna mulej smajt il-quddies, smajt mill-katekisti x'qalulej, smajt mill-kappellan, issa ħejtini li tlabtek. Kull ma jtina Alla huwa don, aħna kull ma rridu nagħmlu nitolbuh. L-ewwel ħaġa rridu nagħmlu tliet affarijiet nieħdu mill-Vanġielu tal-lum. Infittxuh. Ma nieqfux ngħidu u issa jiena l-Alla morx katekiżmu ma żewwiex m'għandi bżonn infittxu aktar. Rridu nkunu rasna jibsa u nkomplu nfittxuh. Alla jiltaqa' magħna anke fl-affarijiet żiena li jiġrilna fil-ħajja tagħna u Alla jwassalna biex naraw bl-għajnejn tal-fidi bħal maraw il-maġi. Fil-fatt ġabulu miegħu deb ta' re, inċens ukoll għax kien re u sultan, imma wkoll ġabulu l-mirra għax kien ħajati ħajtu għalina. Dawn huma l-affarijiet li forsi nistgħu nitgħallmu għall-ħajja tagħna ta' jekk nieħduhom magħna dawn ta' l-iktar ħaġa li ma rridux nagħmlu ma nieqfux infittxuh il-Alla. Ma ngħidux jien wasalt, ma ngħidux jien issa dottrina m'għandix bżonn, ikun hemm laqgħat tal-miż-żewġejn, ħudu ħsiebu żwieġ. Morru kemm naħlu żmien fit-televisions u f'series u movies. Morru ħudu ħsieb iż-żwieġ tagħkom, ħudu ħsieb is-saċerdozju tagħkom, laqgħat li għamel isqof mal-qassisejn, laqgħat li jkollna ta' ġejt, irtejr. Għalhekk imbagħad neqgħu f'dik u iva jien wasalt, jiena m'għandix bżonn iktar. U lill-Alla ma nibqgħux infittxuh. U nieqfu. U hemmhekk jibda r-rovina tal-ħajja tagħna. Għalhekk nitolbu l-Ġesu ta' li nimxu fuq il-passi tal-maġi. U nimxu nfittxuh f'ħajjitna kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa ħalli flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missil li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu,
ابن وحديني تعالى منسل من المسير قبل كل زميل الله من الله داون من داون الله فيرو من الله فيرو منسل مش مامو أتروح دم المسير بيخسر بنيده سمويت علينا والفدوتانا وهالجسم بالستة الاسبيرتو السانتو صار بنيده صلبوها لي بعد تحت بونسو بيلاطو ميتوا دفنوه في الثلاث يوم قام بن بلويت سكونت الكتبة مقطسة وتلا السما إيت فوق اليمين تال المسيح وعنده يرجيج جلوري باش يعمل حق الهيين السلطنة يوم ما يكون ليش تميم السبيرتو السانتو اللي ملي اللي يعطي الخير جاي من المسير ومن اللبن ومتجا فلمكين مال المسير ومال اللبن تكلم فيهم البروفيت في كنيسة واحدة قديسة كاثوليكا أبوستوليكا نستأرمى مدية واحدة مفردة نبيت نستنى الأومة من الويت الهية الزميل اللي جاي كريستو اللي تويلت فوسنا وتالي له نفسه علينا اللي يجي ويوفر لي له نفسه يوري للدنيا كلها منه عليك نطلبوا لله ونيدوا له مولاي اسمه الطلب تاعنا طلبوا هالإنسارة كلها بيجي يخصوا البزون li jfittxu lill-Alla u jikbru fl-imħabba u l-aċċettazzjoni tiegħu nitolbu. Tolbu għalina l-koll miġburin f'dan is-santwarju biex il-mulej jatina li narfu li dan il-missier ħobna b'imħabba kbira nitolbu. Mulej jatina l-grazzi li nkomplu nikbru u nimxu fil-mixja tagħna biex narfuk ħalli nħobbuk dejjem aktar nitolbu. Tolbuk mulej għal-ħutna l-mejtin kollha biex tagħtihom is-slim ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk missier qaddejs permezz ta' ibnek Kristu li tagħna l-ħelsien meta twilet minn Marija Verġni u bit-talb tagħha ta' żomna safja u sħaħ fil-ħajja l-ġdida tal-li wellet fina il-Magħmudija bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Fil-ħinina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek maħniex ser nofrulek iżjed deb inċensu mirra iżda lill-ibnek Ġesu Kristu li taħt ġbijat ta' dawn l-offerti huwa sakrifikatu moti għalina bħala ikel u li jgħix u jżaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum
nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int illum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċitu tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla jeda ngħidu: Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati ħaj l-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu, xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajr għax oġbuk tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisewijiet li jenna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l nitolbu Arroħ George u Jimmy Saint li għalihom qegħdin nofru din il-quddisa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-raġel ta' Ħasan Ġużepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, ma daħalniex fit-tiġrid
إزداد لسنا من الدنيا أهلسنا نطلبوك ملي من كل دنيا أعطينا في الطيبة والهنينة كل باج في زميننا بيش يكونوا هيلسة دايما ذنوب ومهارسة من كل انكويت أهنا ونستنى ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو مولاي جيسو كريستو ليت الأبوستل تيك نهليلكم السليم نتيكم السليم تيك لا تهرس شلختيتنا ستارس لي الفيدي تالكنيسيا تيك تيا سليم ولا دالين تريد فيها تلتيشو السالتان هل دايم تدايم الباچي تالمولاي تكون دايم معكم ناتو الباچي لجوجين باچو الجسم في يمكن مقدمة السنيور تانا جيسو كريستو كون يسوي لنا لسنة أربنا بيوم الهيئة تدي من حروف تالا دانو الحروف تالا دانو داك لي ناخد نبيت الدنيا هنين داوك لي وما مستيدنا لدلكلة الحروف جسم في يمكن مقدمة السنيور تانا جيسو كريستو كروسو من سنة أربنا بيوم الهيئة تدي من
Ringrazzjawk Ġesu li ġejt fil-qalb tagħna. Nitolbuk tenna biex dejjem nimxu dan il-vjaġġ tagħna. Dejjem ikonna l-kuraġġ biex nibqgħu nfittxu l-verità li hija int, dik il-verità li tatina l-fidi, tatina l-paċi, tatina l-vera ferħ tat-twelid tiegħek. Għamel inkomplu ngħixu l-vokazzjoni tagħna saċerdotali ta' miż-żewġin kif tixtieq int billi dejjem nieħdu ħsieb il-vokazzjoni tagħna biex narfuk aħjar. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej mexxina dejjem kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex b'fehma safja narfu l-mistera qaddisa li fija moġbok tatina sem u nirċievu kif jixraq l-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Naxi żewġ avviżi loti tad-dem inħeġġu lil kull minnu f'saħħtu sabiex nhar it-tlieta 7 ta' Jannar imur jagħti d-dem li huwa tant bżonjuż mill-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija dejjem ħudu l-ID card magħkom. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom f'dawn il-ġranet, is-santwarju flimkien mal-Karitas tad-Djoċesi offrew 200 ikla lil persuni fil-bżonn, kif ukoll tqassam l-ikel kollu li poġġejtu taħt is-siġra u l-ġabra li saret brisq id-Dar tal-Providenza kienet ta' 2480. Grazzi mill-ġdid lil kulħadd u l-mulej jibqa' jafulkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jissa kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.